Allum imxejna wara xbija ta' Ġesu, tar-Redentur. Nistidinkom biex nitolbuh għad-don tal-paċi fid-dinja. Biex tieqaf ir-reba, tieqaf il-vjolenza, jieqaf il-qtil tal-innoċenti. U jkollna jiem ta' sliem u paċi. O Ġesu Redentur tagħna, ħenna lina u jieqaf magħna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Insellem lil kull waħda u wieħed minnkom li qegħdin tissieħbu f'dan mument qawwi ta' talb, is-sagrifiċċju tal-Qudiesa. Qegħdin letteralment fuq l-għadba tal-tridu qaddis tal-Għid il-Kbir. U l-Knisja u l-Mulej jistidnuna biex nitlu aktar fil-font ta' dawn il-ġranet, tat-tifsira qawwija li għandhom għalina l-insara. Id-batija, l-offerta sħiħa ta' Ġesu, il-mewt tiegħu, id-difna tiegħu, l-qawmin tiegħu minn bejn l-imwiet. Ħuti, illum tibqa' tidba' f'udnejna dik il-kelma li ħan nisimgħu fl-Evanġelju meta l-Apostli bdew jgħidu jaqgħu jien u di mhix ċajta tal-ewwel ta' April, jaqgħu jien. Ejjew issa narfu nuqqasijiet tagħna, nindmu minnu biex hekk nitħejjew tajjeb għal din il-Qudiesa. Int li l-qajt b'imħabba kbira l-indima ta' Pietru, mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil niedem fuq salib, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, int biex teħlisna mis-seta tal-għadu tagħna, rid li jibnek jieħu l-mewt tas-salib għalina. Għati lilna għaddejja tiegħek il-grazzja tal-qawmin għall-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Sid il-mulej tani l-sin ta' wieħed jitgħallem biex nara f'nejn lil għajjien b'xi kelma. Ta' kull filgħodu iqajjem li wildinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sid il-mulej fetaħ li widinti u jien ma webbistx rasi, ma reġġajtx lura. Tajt dari lil dawk li kienu jsawtuni. Ħaddejja
lil dawk li kienu jnitfu l-ħilti. Ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq. Sidi l-mulej jgħinni, għalhekk ma nitħawwadx, għalhekk għamilt wiċċi bħażnit, jien naf li ma jkollix minn xiex nistħi. Dak li jagħmel il-ġustizzja miegħi jinsab fil-qrib. Min se jieħodha miegħi? Ħanoqogħdu għall-ħaqq flimkien. Minu kontrija ħajjersaq lejja. Ara, Sidi l-mulej jgħinni, min se jtini t-tort? Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali. O Alla, fil-kobor tiegħek weġibtni flimkien. O Alla, fil-kobor ta' ċibita weġibtni. Għax minħabba fik qiegħed naqlat maqdir u l-mistħija tiksili wiċċi, sirt barrani għal-ħuti u li tommi ma jarfunix għax il-ħeġġa għal darek finitni, it-tajjir ta' min jgħajjar lilek waqa' fuqi flimkien. O Alla, fil-kobor tiegħek weġibni. Fit-tajjir qasamt li qalbi u finitni. Fittixt min jadirni u ma sibt l-ħadd, u min ifarraġni u ma kelli l-ħadd. Tawni bikel il-valenu, sqewni l-ħall, meta kont bilaċ flimkien. O Alla, fil-kobor tiegħek weġibni. Infaħħar l-isem ta' Alla blana, inkabru blana ta' rat il-ħajr. Ek jaraw l-imsejkna u jifirħu, u tamlu l-qalb, intom li tfittxu lill-Alla. Għax jisma l-fqajrin il-mulej u ma jistmex l-mjassrin tiegħu flimkien. O Alla, fil-kobor tiegħek weġibni. Islim għalik, Sultan tagħna, int biss ħannejt għalina fl-iżbalji tagħna. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, wieħed mit-tnax jismu Ġuda l-Iskarjota marant il-qassisin il-kbar u qalilhom: xi tridu tatuni u jiena nagħtikom lil Ġesu f'idejkom. Huma tawh 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda jfittex okkażjoni tajba biex jagħtihom lil Ġesu f'idejhom. Fl-ewwel jum tal-għażmi, id-dixxipli resqu lejn Ġesu qalulu: fejn tridu nħejjulek l-ikla tal-għid? U qalilhom: morru l-belt għand it-tali u għejdulu: għallek li mallem, is-sija tiegħi waslet, jien se nagħmel l-ikla tal-għid għandek mad-dixxipli tiegħi. Id-dixxipli għamlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għid. Għal-ħin ta' filgħaxija qgħad fuq il-mejda flimkien mat-tnax u waqt l-ikel qal: tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini. Huma bdew isewdu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beda jsaqsih: jaqgħu jien mulej? U Ġesu weġibhom: dak li jmitt idu u jbilli l-ħobs fi platt wieħed miegħi, dak li se jitradini. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu, imma ħażin għalih dak il-bniedem li permezz tiegħu bin il-bniedem ikun moti f'idejn l-edewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twilet xejn. Qabes Ġuda dak li tradih u qallu: jaqgħu jien Rabbi. Wieġbu Ġesu: int qiegħed tgħidu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Dan l-episodju
li għadna kemm smajna mxandar lilna huwa wieħed qawwi ħafna u jikkumplementa dak li smajna l-bieraħ l-istess ċirkustanzi imma skont l-Evanġelista San Ġwan. Illum l-Evanġelista San Mattew ipoġġi fiċ-ċar li dak li se jitradixxi l-Ġesu huwa wieħed mit-tnax. Ġuda l-Iskarjota, Ġuda li kien magħżul minn Ġesu biex jimxi warajh, li min jaf kemm sema tagħlim ta' Ġesu, min jaf kemm ra l-Ġesu jagħmel mirakli, imma dal-bniedem kellu qalbu marbuta mal-flus. Sab il-mument u wera inizjattiva meta mar għand il-qassisin u stess jgħidilhom xi tridu tagħtuni u jien nagħtikom il-Ġesu f'idejkom. U dawk tawh 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. 30 biċċa tal-fidda kienet is-somma li biha wieħed kien jixtri ħamar. Bl-istess ammont ta' flus wieħed seta' jixtri skjaf. Hekk isuh lil Ġesu li ben ta' Alla. U l-apostli l-oħrajn iħejju għall-ikla tal-għid dak il-moment importanti għall-poplu ludi fejn kienu jfakru il-ħruġ tagħhom mill-jasar tal-Eġittu, jagħmlu l-ikla u waqt l-ikla Ġesu bdieqa kbira jiftaħ qalbu mal-apostlu jgħidilhom tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini. U dawn bdew isewdu qalbhom ħafna. U kull wieħed minnu beda jistaqsi jaqgħu jien mulej. U dil-mistoqsija hija mistoqsija qawwija ħafna li mhix ċajta. Tibqa' tidwi sal-aħħar ta' żmien jaqgħu jien mulej. L-istudjużi tal-Iskrittura jammettu li hawnhekk hemm diversi modi kif nistgħu nifhmu dal-kliem. Bl-Ingliż jgħidu l-istudjużi tal-Bibja li there are multiple layers of meaning. Fuq livell litterali, dak li inti tifhem ma li tismagħha, inti tgħid qegħdin jippruvaw jidentifikaw minhu dak li se jitradixxi. Jaqgħu jien, jaqgħu int, mela jippruvaw jidentifikaw minhu it-traditur. Imma fuq livell iktar fil-font, hawnhekk titressaq possibilità inkwetanti li hija din mulej possibbli hemm xi ħadd fostna li qed jaħdem kontrik. Din hija tifsira iktar profonda. Imma mbagħad nistgħu ninżlu aktar fil-profond. U l-istudjużi jgħidulna li dal-kliem jaqgħu jien jista' jfisser xi ħaġa oħra iktar serja. Hemm xi ħadd fostna li fil-verità mhuwiex wieħed minna, mhuwiex wieħed fil-komunità tagħna u għadu tiegħek mulej. Araw ftit kemm hija profonda dil-mistoqsija li għamlu l-apostli. Jaqgħu jien mulej. Innutaw ftit li il-11 l-oħra li Ġesu jistaqsuh jaqgħu jien mulej. Mulej tfisser Alla, is-sit. Waqt li Ġuda jgħid li Ġesu jaqgħu jien Rabbi. Għal Ġuda Ġesu għadu fuq livell ta' għalliem. Dak li jgħallem, iva vera. Imma l-apostli l-oħra li Ġesu jħarsu lejh bħala is-sit tagħhom. Dak li huwa Alla tagħhom li sar bniedem, Alla tagħna, li sar wieħed minna, Alla magħna. U għalhekk quddiem dak li qed jiġri f'din id-dinamika serja ħafna qed isseħħ f'dan il-mument tal-aħħar ċena, dil-mistoqsija wkoll tibqa' wkoll il-mistoqsija tagħna. Inti kif tħares lejn Ġesu? Ġesu huwa biss għalliem, huwa dak li għalmek, dak li qal ħafna kliem mimli jerf,
Jew huwa iktar minn hekk. Huwa Alla tiegħek, Alla tagħna, Alla li salvana. Lil Ġesu kif inħares lejh bl-għajnejn ta' Ġuda, Alla ħares qatt. Imma jibqa' possibbli li jiena minflok nażel il-mulej nażel il-gidba. Minflok nażel il-mulej nażel il-karriera. Minflok nażel il-mulej nażel inkun populist. Minflok ma nażel il-mulej nażel il-vjolenza, il-qer, id-diżonestà. Imma nistgħu wkoll nażel dak li huwa tajjeb, dak li huwa sabiħ, dak li huwa pożittiv, li nagħti lili nnifsi, li tagħti lilek innifsek int fejn int min int. Tista' tagħżel li toffri lilek innifsek. Tażel li tħobb, tażel li taħfer, tażel li tkun ma' ġenb min huwa batut minn qed ibati. Imma xorta waħda jibqa' l-lok li inti ddur lejn il-mulej f'dawn il-jiem eżis ta' ħamis ix-xirka, il-ġimgħa l-kbira, sibt lejt u lejt il-kbir, u l-mulej tħares int f'għajnejh u tistaqsih jaqgħu jien mulej u din mhijiex ċajta. Il-mulej Ġesu jallimna l-erf tas-sew ta' min jittama fl-għajnuna ta' Alla li qatt ma tiġi nieqsa. Nitolbuk għalhekk bil-fiduċja fil-waqt li ngħidu ejna mulej. Ejna mulej. Nitolbu għall-Knisja sabiex qatt ma titradixxi lil Kristu l-arus tagħha. Nitolbu. Ejna mulej. Għall-mexxija tal-popli sabiex jimxu fit-triq ta' dialogu ħajkun hemm futur ta' paċi vera għal kulħadd. Nitolbu. Ejna mulej. Għal daw kollha li jemmnu fi Kristu biex jitqabdu it-taqbida tajba b'risq il-foqra u ż-żgħar tas-soċjetà. Nitolbu. Ejna mulej. Nitolbu għal dawk is-saċerdoti, reliġjużi u lajċi li jaħdmu pastoralment dawk il-pajjiżi fejn hemm il-gwerra bħalissa biex inti tgħinhom u tħarrishom minn kull periklu. Nitolbu. Ejna mulej. Għalina l-koll biex innatfu qalbna ħalli tkun tista' tilqa' fiha il-preżenza ta' Kristu lejt tagħna. Nitolbu. Ejna mulej. O Alla missier il-ħnina il-talba li qed nagħmlulek aktar ma qed joqrob il-jum tal-Għid li fih Kristu wara li xerga d-demmu għal dnubietna għamil l-imwiet. Ħajkunna semmijaw fil-glorja u li miegħek jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk, is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu, għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek u fil-ħnina tiegħek għatina li niksbu l-frott ta' kull ma qegħdin nagħmlu fġieħ il-misteru tal-passjoni ta' ibnek li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżoħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Waslu l-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li bija ibnek salvana u l-qawmin glorjus tiegħu mill-imwiet. Jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru il-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Sidna. Bih tajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifkir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana intu salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba, flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqaddsa Omm Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ejju nduru b'fiduċja kbira lejn il-missier ħanin tagħna tas-sema u nitolbuh permezz tat-talba li għallimna ħuna l-kbir Ġesu, is-saċerdot etern. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minoħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew li nastaqblu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu li tolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħu ta' ġismi. Dan u Ġesu l-ħaruf Talla, dan u li jneħħi d-dnub tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Nitolbu. O Walda li tista' kollox, wettaq il-qlub tagħna fit-tama li int bil-mewt ta' ibnek bħala bniedem għattatina l-ħajja ta' dejjem kif juruna il-misteri qaddisa li ċċelebrajna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta.
jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Ejja Spiritu Santu imla l-qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Krisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq, kull ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubiet neħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ninsabu fil-ġimgħa mqazza sa nikkontemplaw il-misteri tad-tbatija. Nikkontemplaw fl-ewwel misteru tad-tbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u were l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tad-tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema iqda fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija nbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tad-tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema iqda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana Om tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna tturufnatu li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Hija mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjonijiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-irwieħ kollha tal-purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mega taqdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minnar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi.
Itlob għalina. ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Tlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Alla Marija Santissima, imbirek għal-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Rus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.